Bejn il-lejl tal-erba u l-ħamis tlestow ix-xogħlijiet infrastrutturali biex inbidel il-wix ta' triq tal-Pjazza Traħa Ġdid dan tħabbar f'kitba fuq il-medja soċjali mill-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Chris Bonnet. Dawn ix-xogħlijiet li l-parti l-kbira tagħhom saru biss matul il-lejl tlestow fi żmien skeddat, jiġifieri dak ta' 3 ġimgħat. Ix-xogħlijiet li saru minn Infrastructure Malta indirizzaw il-ħsarat konsiderevoli li żviluppaw meħdejn iċ-ċentru tas-saħħa sa fejn hemm il-klabb tal-futbol ta' Hibernians. Fil-programm One Breakfast fuq dan l-istazzjon, il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Chris Bonnet ukoll qal li dan ix-xogħol fil-wiċċ tat-triq kien l-ewwel fażi u semma l-pass li jmiss u l-proġett ta' tisbieħ tal-pjazza li se jsir ukoll minn Infrastructure Malta fil-jiem li ġejjin. Il-pjazza għandha bżonn ċertu interventi ta' embellishment, għandna bżonn li jkollna siġar maturi f'dik il-pjazza, għandna bżonn forsi nirranġaw naqra il-fixtures ta' dik il-pjazza, hemm ċertu areas tal-pjazza li għandna forsi nagħmlu rating ta' dak illi kien il-proġett oriġinali. Il-Ministru Bonnet qal bekk in-nies li frekwentaw din il-pjazza ikollhom mhux biss triq aħjar imma wkoll ambjent li jikkumplementa iż-żona kif jixraq.